Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien ma' Anne-Marie Grech il-ġimgħa filgħodu żaru lil Mefin Grech mifsud feluq snina kif qed tiċċelebra mit-sena. Bernard Grech iltaqa' ma' Mefin Grech mifsud fir-residenza tagħha fil-Mosta fejn flimkien mal-qraba tagħha tkellmu dwar l-esperjenzi varji li Mefin għaddiet minnhom matul dawn l-aħħar mit-sena. Ispjegat mal-kap tal-Partit Nazzjonalista li tiftakar sew żmien it-tieni gwerra dinjija u kif il-Mosta laqtet ammont sostanzjali ta' attakki u bombi bl-aktar waħda li r-residenti baqgħu jiftakru tkun il-bomba li waqgħet fuq il-Basilika tal-Mosta u li baqgħet ma sploditx. F'kummenti li tat lil Net News Mefin Grech mifsud sostniet x'inhu s-sigriet tagħha biex kienet kapaċi tilħaq din l-età u fl-istess ħin tibqa' wkoll attiva kemm tista'. Hi qalet illi rad bidliet kbar fil-pajjiż u kemm Malta ta' dak iż-żmien kienet ferm aktar sempliċi u tranquilla. Ma nintelaqx moħħi laqgħod nagħmel il-crossword u nimxi. U kellha jitgħawwadni. U forsi tista' tgħidilna kif rajt il-Malta tinbidel matul dawn is-snin, għax Malta nbidlet. Iva, veru. In-nies inbidlu wkoll. Qabel kulħadd pulit, kulħadd sellem il-xulxin, issa kollox għaddej. Ma fejn appellat ukoll sabiex in-nies ifittxu l-paċi tal-familja, speċjalment fil-ħajja maġla tal-lum. Dan apparti l-appell sabiex in-nies jibqgħu wkoll viċin Alla u jitolbu ta' kuljum. Keep active. Say a prayer every day. Matthew Polidano għal Net News.